Il-messaġġ ewlieni tal-Papa fl-Urbi et Orbi għal din is-sena kien iffukat fuq il-Lvant Nofsani. Il-Papa appella sabiex kull grupp etniku, reliġjuż u kulturali fir-reġjun jaħdmu flimkien biex jiżguraw id-drittijiet tal-bniedem. Fid-diskors tiegħu il-Papa wera t-tama li r-refuġjati li għandhom bżonn l-għajnuna isibu wens u solidarjetà biex itaffu naqra mid-tbatija. Il-Papa tkellem ukoll fuq il-kriżi politika fil-Mali wara li uffiċjali tal-armata ħadu l-pajjiż b'kolb ta' stat. Benedittu 16 ħeġġeġ ukoll biex ma tinxteriġ il-vjolenza li tant eskalat fl-aħħar jiem ħabbar reliġjon u wera x-xewqa tiegħu li lajt jaqqat is-soċjetà kollha f'waħda paċifika. Iktar kmieni il-Vatikan ikkonferma li l-Papa ħajmur fil-Lebanon, il-kapitali tas-Sirja għal żjara ta' 3 ijiem. Kif jagħmel ta' kull sena, il-Papa awgura l-Għid il-Kbir b'kull lingwa anke bil-Malti. Romanes, Luċi Patraxxi, Maltese, Leti Tajjeb.